235 ħaddiem tal-kuntrattur li jaħdmu mal-Wasteserv ingħataw kuntratt indefinit. Aħbar sabiħa 3 ijiem qabel jum il-ħaddiem li tkellem dwar għall-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, l-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima José Herrera waqt żjara li għamel fl-impjant tal-Wasteserv f'Witiline. Huwa u jiltaqa' mal-ħaddiema spjega kif l-idea għandha l-istess prinċipju ta' dak li ħabbar il-Gvern fl-aħħar jiem għall-ħaddiema tiegħu. U jiena ġejt xprunat minn din l-idea, tinsiex li dan mhumiex ħaddiema tal-Gvern, però ġejt xprunat anke minn l-idea u rrid ningrazzja wkoll il-unions kemm il-UHM li huma għandhom il-maġġoranza hawnhekk, però wkoll il-Jar Workers Union illi kienu ilhom għal xhur jinnegozjaw miegħi biex nilħaq dan il-ftehim u derli allura kien il-mument illi jiena bulldozer din l-ixu u issa il-ħaddiema tal-Wasteserv kważi kollha anzi huma b'kuntratti indefiniti. Fil-passat il-ħaddiema tal-kuntrattur li jaħdmu mal-Wasteserv kienu fuq kuntratti ta' 6 xhur biex Gvern Laburista biddel is-sistema għal kuntratti ta' 3 snin. U issa l-istess ħaddiema għandhom kuntratt indefinit li se joffri iktar serħan il-moħħ. Il-Ministru Herrera fakkar kif dan il-Gvern mill-ewwel ra li jtejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol fosthom b'diversi miżuri kontra il-prekarjat. Il-miżura li l-ħaddiema li jkunu ma' kontrattur qed jaħdmu mal-Gvern jekk jispiċċa l-kontrattur għandhom ix-xogħol tagħhom garantit għax jiġi kontrattur ieħor jżommhom hemm. Għamilna pereżempju riforma fejn dawk il-ħaddiema tal-kontrattur li jaħdmu mal-Gvern jridu jitħallsu b'ċertu miżata fis-siegħa, iktar minn 6 euros. Inkomplu ġifieri ntejbu l-kundizzjoni tal-ħaddiema. Għamilna miżura pereżempju fejn jekk kontrattur jinstab ħati li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema qatt ma jista' jieħu kuntratt mal-Gvern. Fil-waqt li spjega kif ix-xogħol tal-ħaddiema tal-Wasteserv mhux xogħol faċli jirringrazzjahom tal-ħidma tagħhom għaliex hija waħda mill-iktar importanti għall-imdafa f'pajjiżna. Il-Ministru Herrera ma naqas milli jfakkar illi Gvern Laburista qatt ma nesa l-eruq tiegħu, eruq li dejjem kienu jduru mal-ħaddiema. Jidher li dan il-Gvern huwa Gvern tal-ħaddiema, huwa Gvern li twieled bħala Gvern tal-ħaddiema, huwa Gvern illi attira veru investiment dirett barrani, huwa Gvern ukoll pro-business, però qatt ma nesa l-eruq tiegħu u dejjem baqa' iffokat fuq il-ħaddiema.